Il-Partit Nazzjonalista ilu ġimgħatu xhur jappella lill-Gvern ta' Roberta Bela sabiex iħares is-sigurtà taċ-ċittadini fit-toroq Maltin. Fl-ewwel 8 xhur tas-sena l-Gżejjer Maltin raw 19 il-fatalità fit-toroq. Seba' sewwieqa ta' mutur, seba' oħrajn itlaqtu minn vettura u 5 persuni tilfu ħajjithom waqt li kienu abbord vettura. Dan apparti diversi persuni li spiċċaw isofru ġrieħi gravi, trawmi u reperkussjonijiet wara inċidenti varji fit-toroq Maltin u Awċin, sigurtà illi teħtieġ azzjoni soda u imminenti. Għal-qsant fil-20 ta' Awwissu Shadow Minister Zderen Karabot, Market Sammut u Karola Aquilina għannom tal-Partit Nazzjonalista resqu numru ta' proposti għal tibdil fil-liġi permezz ta' Private Members Bill fl-ewwel opportunità kif jiftaħ il-Parlament. U prontament, jumejn wara, il-Prim Ministru Roberta Bela mar jindirizza lil poplu fuq is-Super One f'intervista mal-kap tal-Kamra tal-Aħbarijiet tal-Midja propagandistika laburista fejn qal illi fiħsibu jirrevedi l-leġiżlazzjoni brabta mas-sigurtà fit-toroq. Dan ifisser illi tal-inqas il-ħidma tal-Partit Nazzjonalista mill-Oppożizzjoni għajmet u xpronat lill-Gvern biex forsi jistembaħ. Madankollu, fl-intervent tiegħu il-Prim Ministru xorta waħda ma offra ebda soluzzjoni ħlief sissa fl-infieraħ. Il-Partit Nazzjonalista offra soluzzjonijiet konkreti fejn saħaq għal tolleranza zero fejn jitlu inċidenti taħt l-effett tal-alkohol u droga fil-waqt li insista dwar aktar infurzar. Dan jissarraf tolleranza zero għal inċidenti taħt l-effett tal-alkohol u droga jew għal sewqan bla liċenzja multiola u reat kriminali speċifiku taqtil jew ikkawżar ta' ġrieħi gravi minħabba negliġenza serja jew sewqan perikolus. Li ma piena iġġor minimu ta' 5 snin priġunerija li tista' titla sa' omur il-ħabs. Na fil-waqt li l-Partit Nazzjonalista jipproponi wkoll investiment f'apparat għal testijiet dwar sewqan taħt l-effett ta' droga u mhux alkohol biss. Kif ukoll il-lin numri fil-korp tal-Pulizija u l-allokazzjoni ta' riżorsi aħjar fit-taqsima ta' traffiku. Proposti konkreti, proposti li jeħtieġu l-attenzjoni imminenti, azzjoni li l-Gvern kellu jieħu xhur ilu u mhux jumejn wara li l-Partit Nazzjonalista propona dawn is-soluzzjonijiet b'insistenza.